Min Jannar li ġej il-Fondazzjoni Alfred Mizzi flimkien ma' Caritas Malta u Loop se tkun qed tiftaħ kċina f'Tal-Virtu li se tkun qed tqassam mal-1000 ikla fil-ġimgħa għal dawk fqar. Net News kellu l-opportunità li jitkellem ma' Julian Sammut mill-Fondazzjoni Alfred Mizzi dwar din l-ikla tas-solidarjetà fejn spjegana f'aktar dettall dwar din l-inizjattiva li se tkun qed twassal qatt ta' ekliet lil dawk verament fil-bżonn. Dana waqt il-Covid flimkien mal-Caritas waqqafna Solidarity Meals, kuljum konna qasmu miet ta' ekliet. Aħna bħala biex ngħidlek kitchen concepts parti minn 1000 Mizzi kellna kxejn tagħna mhux qed jintużaw u kulħadd għaddej isna fabrika konna. U wara l-Covid baqgħet dejda s-servizz u nippreparaw ikel jiġifieri mhux daqshekk miet imma xorta. Issa da xogħol se jsir minn kċina ta' posta li se ġiet stabbilita ta' f'Tal-Virtu u se terġa' tkun di inizjattiva oħra biex ngħidlek partnership bejna the Alfred Mizzi Foundation u bejn il-Caritas True Loop, però Loop huwa kommissjoni li tiġbor fiha s-servizzi soċjali tal-Knisja. Dawn l-ikliet ta' solidarjetà se jkunu qed isiru grazzi għal numru ta' volontiera mill-kċina fir-Rabat u issa se jkun aktar faċli biex l-ikel jitqassam bl-aqwa mod possibbli fid-djar u fil-parroċċi. Caritas Malta ilha snin timpenja ruħha bħala entità favur dawk l-aktar fil-bżonn u din l-inizjattiva hija xhieda oħra ta' dan.